Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li jemmen li jista' jinqabad il-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Prim Ministru qal dan f'intervista mal-Professur Andrew Azzopardi fil-ktieb il-ġdid Joseph 10 snin mexxej. F'din l-intervista fil-ktieb li jmarka 10 snin ta' tmexxija tiegħu tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru jgħid hekk: rigward il-mandant jew mandanti jiġifieri min tefa' l-ġebla u ħeba idu, jien nemmen li kemm permezz tal-proċess ġudizzjarju li diġà nbeda kif ukoll b'affarijiet oħra, wieħed għandu mnejn jasal ukoll biex isib min kien jew min kienu. Żgur li jekk insemmu każijiet ta' delitti li markaw l-istorja politika ta' dan il-pajjiż, ibda b'ta' Raymond Caruana u spiċċa b'ta' Karen Gregg, qatt ma wasalna sawn. Fl-istess intervista l-Prim Ministru saħaq li dejjem kellu biża' li seta' jiġri xi ħaġa lis-Sinjura Caruana Galizia, iżda qatt ma basar li kien hemm min se joqtolha. Fl-istess ktieb il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar min seta' kien wara l-gidba li saret dwaru u familtu brabta mal-istorja ta' Grant. Is-Sinjura Michelle Muscat ukoll tiżvela episodji ġodda dwar ħajjet il-Prim Ministru u l-familja tiegħu f'dan il-ktieb li issa jinsab għal bejgħ.